Il-Gvern ħabbar li għal darboħra u kif jiġri f'sitwazzjonijiet eċċezzjonali familji u negozji f'pajjiżna li esperjenzaw interruzzjonijiet fit-tul fil-provvista d-dawl u damu aktar minn 6 sigħat se jkunu intitolati għal kumpens. Natħabbar fi stqarrija mill-Ministru responsabbli mill-Enerġija fejn tqal il-pagament qed jingħata minħabba l-effetti tal-mowġ ta' sħana estrema u bla preċedent fit-tul b'medja ta' aktar minn 40 grad Celsius. Is-sistema li diġà ġiet applikata fis-snin li għaddew imaħsuba biex tagħti sosten lil dawk mill-qutin miqtuħ fit-tul fil-provista. Il-Ministru responsabbli Mirjam Dalli sostniet li l-priorità tal-Gvern kienet u tibqa' li l-provvista tal-elettriku tiġi restawrata fl-iqsar żmien possibbli. Sostniet bl-istess waqt il-Gvern irid itaffi mid-diffikultajiet li qed jiffaċċjaw iċ-ċittadini f'dan il-perjodu. Il-Ministru qalet li għalhekk qed terġa' tiġi applikata l-iskema ta' kumpens filwaqt li l-Gvern se jkompli għaddej bl-investimenti bla preċedent fis-settur tal-enerġija.